Il-ħamis filgħodu l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat ippubblika tarif dwar ir-rata ta' dol tal-ħajja fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Minn dan it-tarif irriżulta li f'Lulju l-ogħla rata ta' qol tal-ħajja fiż-żona euro kienet irreġistrata f'pajjiżna. Matul ix-xahar li għadda, ir-rata ta' dol tal-ħajja f'Malta kienet 4.2%. Dan meta bħala medja fiż-żona euro ir-rata ta' dol tal-ħajja kienet ta' 2.4%. Ir-rata ta' dol tal-ħajja f'Lulju kienet it-tieni l-ogħla waħda f'pajjiżna sa mill-bidu tal-2009. F'pajjiżi Ewropej fejn il-pagi huma ħafna ogħla minn dawk ta' Malta, bħal Ġermanja, il-Belġju u l-Awstrija, il-prezzijiet ma żdiedux daqskemm iżdiedu f'Malta. 7 pajjiżi membri taż-żona euro għandhom rata ta' qol tal-ħajja saħansitra inqas minn dik medja. Iċ-ċifri juru li ż-żieda fil-prezzijiet f'pajjiżna saret fl-iktar prodotti u servizzi essenzjali. Fosthom fl-ikel fejn f'temp ta' sena l-prezzijiet għolew iktar mid-doppju f'Malta minn kemm għolew fiż-żona euro. F'Malta l-ispejjeż relatati mal-edukazzjoni żdiedu b'aktar minn 5 darbiet minn kemm żdiedu fiż-żona euro. Il-prezzijiet fir-ristoranti u l-lukandi ta' pajjiżna wkoll għolew b'iktar minn 5 darbiet minn kemm għolew fiż-żona euro.